Tnieda proġett pilota ta' servizz għas-saħħa mentali tal-ġenituri matul it-tqala u l-ewwel sena wara t-twelid tat-tarbija. Dan fid-dawl li s-saħħa mentali tista' tkun ta' sfida għal kulħadd mingħajr ebda distinzjoni ta' klassi soċjali jew età. Ruth Sciberras, il-Chairperson tal-Positive Parenting Task Force, spjegat li l-istrateġija se tagħti opportunità lil kull familja biex taċċessa s-servizzi u tara li jintlaħqu wkoll familji meqjusa vulnerabbli. Dan il-servizz, dan il-proġett pilota, qegħdin nagħmluh għaliex ħafna koppji jesperjenzaw ansjetà, ikunu nervużi, ikun hemm min ibati minn depressjoni u jkun hemm iktar problemi serji bħal anke min jaħseb fuq mewt jew suwiċidju jew ma jkunux jistgħu jinġibdu lejn it-tarbija tagħhom. Il-professur Angela Qabel mid-Dipartiment tal-Istudji tal-Familja fl-Università ta' Malta spjegat li dan il-proġett se jibda jopera mis-sena d-dieħla billi jintbagħtu formuli lil koppji li jkunu se jsiru ġenituri biex jieħdu sehem f'din ir-riċerka li qed tagħti importanza partikolari lis-saħħa bikrija għaliex il-moħħ tat-tarbija jibda jiżviluppa pass maġġel sa minn xarejn li jkun għadu fil-ġuf. Spjegat li l-missirijiet se jingħataw importanza partikolari f'dan il-proġett għaliex riċerki internazzjonali juru li 10% tal-missirijiet ibatu mid-depressjoni. Se tingħata wkoll importanza li relazzjoni bejn il-koppja. Illum il-missirijiet jipparteċipaw ħafna fit-trobbija ta' tfal iktar minn qabel u għalhekk huwa importanti wkoll li nieħdu ħsiebhom u wkoll għandhom influenza kbira fuq l-iżvilupp tat-tarbija u kif ukoll fuq ir-relazzjoni ta' bejn il-koppja għaliex ovvjament iktar kemm ikunu kuntenti t-tfal iktar se jikbru f'ambjent seren, nistgħu ngħidu li r-relazzjoni tal-ġenituri għall-bennina l-ewwel bennina tat-tarbija. Il-Ministru FALZON qal li dan huwa l-ewwel proġett tax-xorta tiegħu f'pajjiżna li qed isir minn kumitat li diġà wettaq żewġ kampanji b'suċċess dwar it-tfal u l-adolescenti li jurew kemm il-prevenzjoni hija importanti. Bl-istess mod tul il-kampanja dwar il-vjolenza domestika ħareġ biċ-ċar li l-problemi fiż-żwieġ ikunu ilhom li bdew mill-erusija u għalhekk il-bżonn tal-prevenzjoni. Huwa fatt mhux kontestat li tarbija persuna l-iktar li jassorbi moħħna huwa l-ewwel sentej. Jiġifieri importanti għal li min ħajtwieled minn qabel. Aħna naraw fejn hu l-iżvilupp ta' relazzjoni ta' u missieru u li mbagħad we follow it through. Il-ħsieb li wara s-sena d-dieħla dan il-proġett pilota jinfirex mal-popolazzjoni kollha li tara twelid ta' madwar 5,000 tarbija kull sena.